Għall-ewwel darba fl-istorja Malta għandha t-tieni l-anqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea. Ċifri ppubblikati mill-Eurostat juru li r-rata ta' qatt f'Malta f'Ottubru li għadda kienet ta' 3.5%. Ċifri li kkonfermaw lil Malta bl-anqas rata ta' qatt fiż-żona euro u t-tieni l-anqas fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. L-uniku pajjiż b'rata ta' qatt inqas minn Malta huwa r-Repubblika Ċeka bi 2.7%. Fil-fatt, għall-ewwel darba wara bosta xhur li Malta żammet posta bit-tielet lanqas rata ta' qatt, f'Ottubru li għadda Malta qabżet ukoll il-Ġermanja li għandha rata ta' qatt ta' 3.6%. L-ogħla rati ta' qatt kienu rreġistrati fil-Greċja u Spanja. Intant, ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li matul ix-xahar ta' Ottubru il-persuni jirreġistraw għax-xogħol kienu jammontaw għal ftit aktar minn 2300, jiġifieri tnaqqis ta' kważi 27% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Iċ-ċifri provduti minn Jobs Plus sal Ottubru juru tnaqqis ta' 850 ruħ fosthom 732 persuna mill-ewwel parti tar-reġistru u 115 oħra mit-tieni parti tar-reġistru. L-istatistika turi wkoll li tnaqqis fil-persuni qiegħda kien fil-kategoriji kollha. L-akbar tnaqqis kien irreġistrat fost dawk li kienu ilhom jirreġistraw għax-xogħol anqas minn 21 ġimgħa. It-tnaqqis kien irreġistrat ukoll fost il-persuni b'diżabilità li l-ammont tagħhom qiegħda niżel bi 72. B'reazzjoni, il-Gvern qal li fattur ewlieni wara tnaqqis fil-qatt kien is-suċċess ta' programmi biex aktar żgħażagħ jidħlu fid-dinja tax-xogħol bħal garanzija għaż-żgħażagħ. Fil-fatt, skont il-Eurostat, illum hemm nofs in-numru ta' żgħażagħ ifittxu x-xogħol meta mqabbel mal-2013. F'leġislatura waħda, pajjiżna kellu żieda fl-impjiegi iktar minn dik fit-3 leġislaturi preċedenti meħudin flimkien. Il-Gvern qal li waqt li għatawn min irid ibeżza li f'Malta hawn l-inċertezza u qed jitlaq ix-xogħol, il-Eurostat qed turi li pajjiżna għall-ewwel darba għandu l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro.